Wara nuqqas ta' diversi snin, l-istazzjon 1 reġa' beda jxandar u jwassal il-festi madwar il-lokalitajiet Maltin u għawċin lit-telespettaturi bil-programm Mill-Festa li jxandar il-ħadd filgħaxija. Il-programm se jxandar ukoll festi li jsiru matul il-ġimgħa. One News tkellem mal-preżentatur Aaron Zara li huwa wieħed mill-preżentaturi tal-programm Mill-Festa. Għallilna li l-istazzjon 1 mhux biss qed ixandar il-festi, iżda qed jagħti stampa ta' kwalità permezz tal-investiment li sar din is-sena minn One. Jiġifieri x-xiri tal-Outside Broadcasting Unit 4K. Din is-sena hija xi ħaġa ġdida wkoll fejn jidħlu xandir fil-festi għaliex l-istazzjon tagħna One qiegħed jinvesti bl-Outside Broadcasting Unit u allura din inxandru bit-teknoloġija ultramoderna 4K. Il-programm ingħata l-bidu tiegħu mill-Festa tal-Madonna tal-Karmnu fil-Fgura. Kompla bix-xandira tal-Festa ta' San Giuseppe il-Kalkara u fit-tmiem din il-ġimgħa se tintwera l-Festa ta' Kristu Re f'Raħal ġdid. Il-ħadd wara il-programm se jixxandar mill-kapitali bil-festa f'Ġieħ San Dominku. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.